It-tnejn li ġej jibdew diskussjonijiet u konsultazzjonijiet dwar it-trasformazzjoni tal-kurrikulu fl-iskejjel bilan li jirrifletti realtajiet tal-lum kemm f'Malta kif ukoll barra minn xtutna. Il-proċess jagħmel parti mill-Istrateġija tal-Edukazzjoni ta' Malta 2024-2030 li se twassal għal riforma fuq livell ta' sistema edukattiva. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima qal li l-laqgħat se jlaqgħu diversi esponenti biex jiddiskutu kif il-kurrikuli jista' jwieġeb għax-xejriet globali tal-futur. Propju ħabbarna sensila tal-laqgħat li ħajbdew propju anka nhar it-tnejn fejn fihom ħajkollok diversi esponenti li jitkellmu fuq dak li huwa il-kurrikulu ġewwa pajjiżna u fuq kollox ikunu din jattwaw u implementaw dak li huwa xogħol preparatorju sabiex il-kurrikulum ta' tfal tagħna dak li aħna nagħmlu lit-tfal tagħna jirrifletti dawk li huma realtajiet preżenti ġewwa pajjiżna manka fuq livell internazzjonali fuq kollox dak li huma xejriet illi d-dinja qiegħda tieħu anka għall-futur. Dan tħabbar waqt il-konferenza bit-tema Edu Voices li qed tifoka fuq l-isfidi ewlenin fis-settur tal-edukazzjoni fosthom is-saħħa mentali tal-istudenti u l-litterizmu. Dr. Pamela Marie Spiteri, direttur tal-Ippjanar u l-Prospettiva Strateġika, saħqet li l-inizjattiva tfittex li tagħti spazju għal kull vuċi fil-proċess edukattiv. Bdejna minn nhar it-tnejn fejn kellna pre-conference workshop fejn hemmhekk tajna focus kbir l-għalliema u smajna l-vuċijiet tal-għalliema biex nagħmlu dawk li jsejħu we create scenarios għal-futur. Illum qed nifukaw iktar fuq l-istudenti fuq it-tluk bikri mill-edukazzjoni u t-tagħlim fejn qed naraw kif nistgħu innaqsu l-fatturi ta' riskju biex l-istudenti jkomplu jistudjaw. Din is-serje ta' konferenzi qed ħares lejn l-edukazzjoni bħala moviment ta' dialogu, smigħ u azzjoni.